Il-Prim Ministru Robert Abela sostna ma' Net News li dwar nhar it-tlieta kellem lil min kellu jkellem iżda min din il-persuna jew dawn il-persuni illi kellem baqa' ma qalx. Dan kif l-aħħar jumejn b'reazzjoni għal fatt li l-faxxa ta' Muscat tissejjaħ lil miġema sabiex jinġabru quddiem il-binja tal-qorti meta se jitressaq il-predeċessur ta' Abela, akkużat fost oħrajn bi frodi u ħasil ta' flus, Robert Abela qed jinsinwa allegazzjonijiet gravi illi il-Partit Nazzjonalista qed iħejji pjan ta' tensjoni. L-ironija hi li dawn it-tensjonijiet qed joħolquhom fost oħrajn l-uffiċjali tal-Gvern Laburista Jason Micallef u l-avukat ta' Muscat Charlon Guder li sejħu għal laqgħa ta' solidarjetà. L-erba' wara nofsinhar Net News staqsa lil Abela jekk għandux evidenza biex jissostanzja dak illi qed jgħid jekk verament jaf b'xi nassa kellimx lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Din tan-nassa u mhux nassa, għandek provi biex tissostanzja. L-ewwel nett ninnota li għaddiet aktar minn nofs il-kampanja elettorali u għadkom ma saqsejtunix domanda waħda min-naħa tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista fuq 68 manifest għall-Kunsilli Lokali. Staqsik fuq in-nassa li qed għamilta darbtej, Prim Ministru. U ma saqsejtniex laqqas dwar il-manifest għall-Kunsilli Lokali. Tistaqsini biss il-ħin kollu fuq il-manifest tal-Partit Nazzjonalista li jismu inkjesta maġisterjali. Filwaqt il qal li għaddej minn perjodu ta' serenità minflok kien ċaru tont mal-poplu Malti u Għawċi bħala Prim Ministru ta' kull ċittadin baqa' jkun vag għall aħħar u jkompli bl-istorja tal-pjan. Qed nitkellem b'mod ċar dwar dak illi jiena naf, nhar il-28 ta' Mejju hemm pjan. Pjan illi fil-verità ħadd ma jaf għal xiex qed jirreferi għajr għal attakki kontinwi fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista meta fil-verità huma partitarji laburisti stess li se jkunu qed jattendu għal tali avveniment organizzat minn fost oħrajn uffiċjali tal-Gvern preżenti. B'diskors il-Prim Ministru jindika b'mod ċar li ma huwa komdu xejn b'din is-sejħa għal laqgħa iżda donnu li tilef il-kontroll u għal daqstant tifarfar kollox fuq il-Partit Nazzjonalista. Manuvri minn taħt kif huwa magħruf li għamel fi żminijiet passati f'dan il-pajjiż biex jipprovoka xi inċident. Ma nismux il-Partit Nazzjonalista jniżilhom quddiem il-qorti, Prim Ministru. Permetti li ftit. In-nies huma intelligenti biżżejjed biex ma jaqgħu għal ebda nassa. Inti tidher li mhux qed taqbel man-nies li jinżlu quddiem il-qorti qed nifhem sew. Tkellem b'mod mill-aktar ċar. Illi l-poplu tagħna llum huwa intelligenti biżżejjed huwa matur biżżejjed biex ma jaqa' u ma jidħol f'ebda nassa ejja nżommu l-kalma ħadd ma jaqa' għal provokazzjoni u dalla. Xi provokazzjoni, Prim Ministru, dik li qed nistaqsik. Mela, jekk m'hemm ebda provokazzjoni, allura ħadd ma jaqa' f'ebda nassa u nżommu s-sitwazzjoni tranquilla kif inillu. M'għandix għax tinkwetakom. Filwaqt li b'mod mill-aktar surreali minkejja dan kollu insista illi l-pajjiż għaddej minn żmien seren. Ma jkunx hemm xi ħadd u minnu illi jipprova ifixkel dik il-kalma illi għaddej bija dan il-pajjiż. Għaddejjin minn perjodu ta' nżbieħ ta' serenità. Mistoqsijek verament għandu evidenza ta' xi nassa li se twassal għal tensjoni kbira wassalx din l-informazzjoni lill-Pulizija. Robert Abela sostna illi dak illi kellu jgħid qalu lil min kellu jgħidu għalkemm mhux magħruf jekk dawn il-personaġġi misterjużi u mhix il-Pulizija, l-organizzaturi jew Joseph Muscat innifsu. Fatt jibqa' li l-unika dikjarazzjoni ta' biża' u tensjoni sissa ġejja minn fom il-Prim Ministru u l-Kamp Laburista. Paċċennu wkoll fl-aħħar jumejn minn Robert Abela nnifsu dwar is-snin 80, snin fejn fih fost oħrajn partitarji laburisti għamlu ħerba sħiħa kombinazzjoni mill-binja tal-qorti. Naf jiena tħaddittu ma minn kelli nitħattu. Tant il-Kummissarju ġifieri. Minn kelli mmur. Important minn kelli mmur. Nappella biex ikun hemm messaġġ sħiħ u wieħed ta' kalma li ma jkun hemm ebda provokazzjoni u lin-nies. Diskors qed lill-organizzaturi wkoll. Ma tiliftit, in-nies jibatu messaġġ mill-iktar ċar tagħhom fit-8 ta' Ġunju. U rigward it-tmeninijiet, x'rid tgħid biha Prim Ministru ta' tmeninijiet? Taf biżżejjed. L-aħħar li kien hemm fit-tmeninijiet mhux il-Partit Nazzjonalista daħar ikisser il-qorti. Francesco Catania, Net News.